Imma llum waħda mill-aktar persuni għal-qalbna f'Xarabank, fit-tim ta' Xarabank, Mendi, għandha l-birthday u għandna cake. Grazzi għal Primavera Caterers, ejja Mendi, dan huwa l-cake. Grazzi għal Primavera Caterers, għala jaqa. Wi Mendi. Abditni minnon biex tkunu tafu. Grazzi ħafna. Aqsmu il-cake. Prosit. Semmejtu. Mela, sadattant, naritni tal-ġej, festa pubblika, u il-membru parlamentari Rosjen Kutajjar bl-appoġġ ta' Rajin Kallus qed jorganizzaw din il-bike ride bris id-dar tal-Providenza titlaq fid-9 ta' filgħodu minn Wiet is-Sewda. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, aħna ħaniklu biċċa cake il-lejli tajjeb inkunu magħkom il-ġimgħa dieħla. Thank you. Jekk tittar iktar videos ta' Xarabank, qafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlinna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkum minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellaw video ġdid, qafas subscribe.